Tnida l-proċess ta' konsultazzjoni biex isseħħ riforma tal-eko kontribuzzjoni. Riforma li se tkun mifruxa fuq żewġ fażijiet. Ħabbar dan il-Ministru Leo Brinkat waqt laqam uffiċjali tal-Kamra tal-Kummerċ. Fl-ewwel fażi sal-aħħar ta' din is-sena mistennija titneħħa l-eko kontribuzzjoni minn fuq il-prodotti elettroniċi. Fil-waqt li t-tieni fażi li se titwettaq is-sena d-dieħla se tinkludi diskussjonijiet ma' dawkoll interessati f'dan il-qasam. Il-Ministru Leo Brinkat qal li din l-inizjattiva mhux biss hija miżura mħabbra fil-budget 2015 iżda hija wkoll proposta lil komunità kummerċjali u l-korpi kostitwiti ilhom jipproponu għal snin twal. Dan għaliex jemnu li t-tneħħija tal-eko kontribuzzjoni isservi taġid kemm għas-settur tan-negozju kif ukoll tal-konsumaturi. Dan fil-waqt li jinħoloq bilanċ fis-suq. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Anton Borċ esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-fatt li l-Gvern qed jagħtihom iċ-ċans isemmaw leħinhom. Il-fatt li l-Ministru għażel li jniedi l-proċess ta' konsultazzjoni m'uffiċjali tal-Kamra tal-Kummerċ juri d-disponibilità tal-Gvern li jaħdem id fit mas-settur privat, kompla jgħid Borċ. Intant il-proċess ta' konsultazzjoni dwar din l-istess riforma mistennija sal fit-tmiemu fil-15 ta' Ġunju.